Iċ-Chief of Staff tal-Prim Ministru għamel referenza għal diversi allegazzjonijiet li saru fil-konfront tiegħu bejn is-Sibt u l-Ħadd. Allegazzjonijiet li bdew mill-blogger tal-Partit Nazzjonalista Daphne Caruana Galizia fejn intqal li kumpanija ta' Keach Kembri għaddiet xi ħlasijiet illeċiti lid-Direttur Maniġerjali tat-Times of Malta Adrian Hillman. Dan fi snin qabel ma ħal kariga f'Kastilja u meta kien għadu involut fin-negozju. Fis-stqarrija Keach Kembri qal li dawn ir-rapporti jirriflettu sensiela ta' attakki koordinati u mhux sostanzjati kontra tiegħu. Attakki li qed joriġinaw minn sors dubjuż u malin. Kategorikament niċħat l-akkużi kollha kontra tiegħi, iddikjara Keach Kembri. X'Kembri żied li issa huwa ċar li hemm nies li ma jistgħux jagħmlu l-ħsara politikament u għalhekk iddaru fuq l-interess kummerċjali tiegħu permezz ta' gideb u għerq. Fakkar li qabel ħal-kariga ta' Chief of Staff tal-Prim Ministru telaq mill-karigi eżekuttiv fil-kumpaniji tiegħu biex jiffoka fuq il-ħtieġa li Malta jkollha gvern li jagħmel differenza f'ħajjet in-nies. Dawn l-allegazzjonijiet issemmew ukoll mill-kap tal-Oppożizzjoni li ħassar intervista skedata biex bat messaġġ irrekordjat. B'reazzjoni għal messaġġ ta' Simon Busuttil saru diversi mistoqsijiet mill-Partit Laburista. Il-Partit Laburista staqsa jekk il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellimx mal-viċi kap tiegħu Mario De Marco li għandu interess dirett ma' The Times of Malta dwar dawn l-allegazzjonijiet. Tkellem ma' De Marco dwar jekk hemmx fatti dwaru li m'għandhomx jaqsmu ma' dawn il-qlajjiet iżda li għandhom rabta mar-rwol tiegħu u li qed jiċċirkolaw staqsa l-Partit Laburista. Il-Partit Laburista temm jistaqsi dwar jekk Simon Busuttil jaf b'dawn l-affarijiet għaliex ma referix għalihom u x'passi se jieħu. Iżda Busuttil ma kellu ebda risposta. Mario De Marco kien ukoll is-suġġett tal-opinjoni tal-Editur Maniġerjali tal-Malta Today Xavier Balzan. Iddeskriva l-attakk fuq Hillman li sospenda lilu nnifsu bħala attakk dirett fuq Mario De Marco. Balzan iddeskriva lil Hillman b'affinità ma' Mario De Marco tant li t-torċa rrapportat li kienu best men fit-tieġ ta' xulxin. Żied jgħid kif hemm min fil-Partit Nazzjonalista li jara lil Mario De Marco bħala teddida u fl-artiklu Balzan irrifletta fuq l-irwol ta' Daphne Caruana Galizia f'dan kollu. Il-blogger li qed terġa' tintuża mill-Partit Nazzjonalista b'mod kontinwu, anke jekk fir-rapport tat-telfa tal-Partit Nazzjonalista l-irwol tagħha kien ikkritikat. Mario De Marco sansitra missieru kienu fil-mira ta' Caruana Galizia diversi drabi. Bil-blogger hija biċċa waħda ma' Richard Kakia Caruana li ma' ta' De Marco għandu karriera ta' konflitt.